ejja flimkien mal-mara tiegħu Niki Vella de Fremont. Lest li nagħti ħini kollha l-enerġija kollha l-għandi biex nagħtu wirt dejjemi lill-uliedna. Mhux 10 snin, mhux illum, mhux għada, imma l-futur. Ejja nemmnu f'pajjiżna, ejja nkunu pajjiżna, ejja ma nħallux min jitħabina. Dan kien il-qofol tad-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt il-mass meeting li ġab fi tmiemhom il-festi tal-Indipendenza fuq il-fosos tal-Florjana. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li kull gvern nazzjonalista, inkluż dak li tagħna stat indipendenti, ħadmu biex f'pajjiżna jkunu mħarsa drittijiet fundamentali tal-bniedem, saħħew l-ekonomija, ollew il-livell tal-edukazzjoni u tal-kura tas-saħħa, wasluna biex pajjiżna sar membru tal-Unjoni Ewropea u biex pajjiżna jkun rispettat minn kulħadd. Adrian Delija qal li ħasra li llum ħafna jieħdu dawn l-affarijiet for granted u ninsew li dan kollu seħħ għax aħna ksibna l-indipendenza. U għalhekk li tenna l-appell li jum l-indipendenza għandu jkun il-jum nazzjonali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li wieħed tajjeb li jibqa' jfakkar dawn il-kisbiet fi żmien fejn issa għandna gvern li ma jimpurtax, fejn insabu fil-periklu li nsiru soċjetà ta' individwaliżmu sfrenat. Issemmit fost l-oħrajn il-kriżi tal-immigrazzjoni fejn Adrian Delija qal li l-Gvern Laburista m'għandux pjan u lanqas soluzzjoni fejn il-ħaddiema barranin qed jibqgħu jiddaħħlu bl-eluf u fl-istess ħin qed jibqa' gallerija għas-sitwazzjonijiet ta' kriżi f'pajjiżi qrib tagħna. Dwar l-ekonomija l-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-ekonomija Maltija qed tikber imma mhux għax qed jiżdiedu l-pagi u l-flus fil-but tal-familji Maltin, iżda għax qed jiżdiedu l-ħaddiema. Irid ikabbar l-ekonomija bil-popolazzjoni u mhux bil-produzzjoni. Imma ma qalilniex kemm irid nies Joseph Muscat? 500,000, 600,000, 700,000, 800,000 miljun? Mistoqsija waħda saqsejt. L-10,000, il-15,000 li ġejn is-sena d-dieħla. U ta' wara, fejħat qedhom, it-tfal tagħna m'għandhomx biex jixtru djarhom. Fid-diskors tiegħu Adrian Delija rrefera wkoll għall-logħli tal-ħajja u kien hawn li reġatenna l-weda tal-Partit Nazzjonalista li jagħti lura il-flus dovuti lill-familji Maltin minn kontijiet għolja tad-dawl. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem dwar l-isfrattu tal-ambjent, kif ukoll il-waiting list dejjem jiżdiedu fl-isptarijiet. Tkellem dwar l-edukazzjoni u kif il-Gvern Laburista falla milli jwettaq il-weda li jibni skola ġdida kull sena u minflok qiegħed biss jipposponi. U appella għal governanza tajba fejn ta' kuljum nisimgħu bi skandli mingħajr ma nisimgħu bi proġetti kapitali u dan b'kuntrast ma' dak li kienu jwettqu l-gvernijiet nazzjonalisti. Irrefera wkoll għal fatt li l-istituzzjonijiet Maltin illum il-ġurnata saru pupazzi tal-gvern fejn għandek avukat ġenerali li mhux qed jirrispetta d-demokrazija. U l-ewwel ma jridx jisma' il-kawża b'urġenza. U l-qorti għaltlu hemm ħankomplu. U mbagħad trid ikisser il-kawża f'biċċiet ħalli nibqgħu għaddejjin. U l-qorti għaltlu hemm ħankomplu. U mbagħad ridna li jixed. Ħajjajt il-verità bil-ġurament qudiem Alla, qudiemkom, quddiem il-poplu, u ma rridx, u għalle, u għal jien ikbar mill-ġustizzja, jien ikbar mill-liġi, jien ikbar minn kulħadd. Imma l-qorti għaltlu le, ejja itla u wixed, għajt il-verità. Dik hija l-ġlieda tad-demokrazija. Fid-diskors tiegħu Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista għandu viżjoni għal soċjetà li jimpurta minn kulħadd u li tikkontrasta mal-istat bla ruħ li ħoloq il-Gvern Laburista. Semma wkoll li kull membru ta' din is-soċjetà irid jaraf dak li qiegħed jiġri. Ejja darba u għal dejjem ninaqdu bħala poplu wieħed. Ninaqdu bħala Maltin indaqs. Nazzjon wieħed indipendenti li jimpurtaħ mill-loqsma imma min-nies,
mill-ekonomija imma mill-persuni. Fid-diskors tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista elenka il-5 pilastri tal-viżjoni tal-Partit tas-Soċjetà Maltija, il-ħarsin tal-ħajja, lejxin diċenti għal kulħadd, il-wens lid-dajfin, il-kwalità tal-ħajja, kif ukoll il-ħarsin tal-identità. Adrian Delija appella biex il-poplu Malti jingħaqad u jibda jimpurtaħ minn kulħadd u biex il-koll niġġieldu l-korruzzjoni, il-mibeda, is-solitudni, il-vizzi u l-inigwaljanza. Dan però irid isir minn kulħadd. Minna, għaw min għandu flus iktar minna, imma aħna għandna arma waħda biss. Il-verità. Il-verità illi mi id-dominju taħat u l-verità taqadna u l-verità ħaġġibna fl-imkien Maltin nazzjonalisti u mhumiex għawċin għal pajjiżna fl-imkien għal soċjetà li verament jimporta.